Sewwieqa tal-muturi li jaħdmu ma' Transport Malta organizzaw attività speċjali bal nobli għal dan il-miliet waqt li qattaw mumenti sbieħ u ddevertew li tfal u żgħażagħ li jgħixu f'diversi djar ta' kura madwar Malta. Matul din l-attività sewwieqa ħaddu numru ta' tfal u żgħażagħ għal żjara fl-Arka ta' Noè fejn kellhom l-opportunità jgawdu l-ambjent differenti. Għal ħafna minnhom din kienet esperjenza unika li ħarġithom mir-rutina ta' kuljum u waslithom jitbismu aktar f'dawn iż-żminijiet festivi. Claire Shortino, Assistant Manager fid-Dipartiment tar-Riżorsi Umani ta' Transport Malta spjegat. Aħna bħala Transport Malta u section illi huma il-bikers, il-Bike Response Team u l-Special Enforcement Unit, daw ta' kull sena jiddeċidu li jagħmlu att ta' karità. U xejn ovvjament inferħu sezzjoni ftit żgħira minn dawn it-tfal. Jiġibuhom bil-vannijiet minn homes differenti, darba ġibnihom hawnhekk, raw l-annimali u s-santuhom jieklu u l-istess tim huma stess personali ġabru l-flus u sajtuhom rigal fl-aħħar tal-ikla. One News kellem ukoll ma' Ivana waħda miż-żgħażagħ fl-attività. Ninsab ma' tal-homes tiegħi, ninsab vera grata li ġejtaw. Siduna ta' Transport Malta, ninsab vera grata kif għadd, napprezza ħafna.